Il-qorti sabet biżżejjed provi biex l-awditur Joe Samut jitpoġġa taħt ta' akkuża. Samut ta' 58 sena qed ikun mixli b'ħasil u miżappropriazzjoni ta' flus u li allegatament kien involut fir-reġistrazzjoni ta' kumpaniji fittizji biex persuni Libjani jiksbu permess ta' residenza f'Malta. Akkużi oħra huma marbuta ma' frodi u ksur ta' dmirijiet professjonali tiegħu bħala accountant. Is-Supretendent Paul Vassallo u l-Ispettur Jonathan Ferris xedu li l-Pulizija għada qed tinvestiga u tipproċessa volum kbir ta' dokumenti li ġew f'idejha. Fuq kollu spjegaw kif l-investigazzjonijiet bdew meta l-Aġenzija Identity Malta ġibdet l-attenzjoni tal-Pulizija li 62 kumpanija kollha reġistrati minn Samut kellhom l-istess 14 l-indirizz. Meta verifikatom il-Pulizija sabet li l-ebda waħda minn dawn il-kumpaniji ma kienet qed taħdem mill-indirizzi mogħtija. Is-Supretendent Vassallo stqar ukoll li mill-verifiki instab li l-kumpaniji qatt m'għamlu l-investiment li kien meħtieġ minnhom biex jingħataw il-permess. Il-prosekuzzjoni komplit tgħid li ħafna mill-verifiki ta' Samut ma sarux sew qabel ma kienu rreġistrati il-kumpaniji Libjani. Intant fil-qorti deru wkoll 3 nisa impjegati mal-kumpanija ta' Joe Samut li madankollu għażlu ma jiġdux. Il-każ se jkompli jinstema' fid-9 ta' Ottubru.